Mill-inaugurazzjoni taċ-ċentru tal-viżitaturi taċ-Ċittadella l-hawn kienu 100,000 il-persuni li żaru dan iċ-ċentru magħmar b'teknoloġija awdjoviżiva. Bekk f'temp ta' 3 xhur u nofs dan iċ-ċentru maħluq bilan li jinforma lil viżitaturi taċ-Ċittadella bl-istorja ta' dan is-sit storiku sar minnu nnifsu wieħed mill-attrazzjonijiet prinċipali f'Għawdex. Il-ħolqien taċ-ċentru għall-viżitaturi kien parti mill-proġett tal-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet tal-Master Plan taċ-Ċittadella kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea permezz tal-fondi tal-koeżjoni. Issa li dan iċ-ċentru kien suċċess, Monsinjur Giovella Gauci, l-ambaxxatur tal-UNESCO li jmexxi wkoll il-Kumitat taċ-Ċittadella, saħaq li l-pass li jmiss hija li tinfetaħ kumpanija li bl-assistenza tal-Jobs Plus tkun kapaċi tiġġenera biżżejjed fondi biex tħaddem magħha l-ħaddiema li bħalissa huma impjegati fiċ-Ċittadella fuq l-iskema temporanja. Dan minnu nnifsu għandu jservi sabiex mhux biss il-ħaddiem ikollu xogħol permanenti, imma aktar minn hekk dak li inkiseb fir-rigward tar-restawr taċ-Ċittadella u l-implementazzjoni tal-istess Master Plan, dak li inkiseb issa ikun jista' jiġi kkultivat bis-sem tal-istess ħaddiema. Iċ-ċentru tal-viżitaturi ġibet ukoll għajn professjonisti barranin, tant li dan l-aħħar derb mod prominenti fl-AV Magazine, rivista pubblikata f'Londra li tiffoka dwar l-aħħar żviluppi fil-qasam tat-teknoloġija tas-sistemi awdjoviżivi. Fil-waqt li fuq livell lokali din is-sistema l-istess ċentru u l-perit Martin Xwireb li ddiżinjah ingħataw ukoll 2 unuri mill-Malta Architects Awards, wieħed għal riabilitazzjoni u konservazzjoni ta' post storiku u l-ieħor għal binja pubblika. Konxju bil-potenzjal ta' dan il-ġojja Għawċi, speċjalment fil-qasam turistiku, il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo qal li l-Ministeru huwa kommess li jibqa' jagħti l-importanza kollha liċ-Ċittadella biex din tibqa' tinżamm fil-kundizzjoni li tinsab bħalissa wara li ġew konklużi proġetti ta' restawr.